Jum il-missier hija festa li tiġi ċċelebrata mad-dinja kollha. Minkejja li hawn min f'dan il-jum ma jistax igawdi lil missieru minħabba raġunijiet diversi, oħrajn jiddeċiedu li jgawdu lil missierhom bl-aħjar mod possibbli. Min-naħa tagħhom il-missirijiet jippruvaw igawdu din il-ġurnata mal-familja tagħhom. Jien kburi li tkun missierija l-iktar ħaġa importanti ta' ħajtek. Dawn huma ftit mill-kummenti ta' missirijiet li tkellmu ma' One News aktar kmieni wara nofsinhar. Importanti ħafna għat-tfal tagħna u li jkunu moqgħodin ma' missieru da żminijietek. Naku. Għadda ħafna ħin ma' tfal. Iva, wara x-xogħol iva nibqa' sejjer id-dar mal-ewwel. Nagħti attenzjoni t-tfal. Prawdu. Prawdu bil-kreatura tiegħek hu, ibnek hu. L-aħjar ħaġa li sta jiġrilek hu f'ħajtek. Għandek rispett li l-familja, rispett li l-ujdek, u t-ringrazzja li jkollok familja sewwa. Tatini ir-rwol għal xiex wieħed jaħdem u ħares il-qudiem il-ħajja tiegħu. Kif tagħmel l-aħjar mezz biex tqattal ħin ma' tfal? Huwa diffiċli, però nipprova nsib il-ħin għal kollox, nipprova illi x-xogħol ma nħallihx jirkibni b'mod illi ma nsibx dedikazzjoni għalihom u nipprova nsib il-ħin sabiex ikolli ħin liberu li nqatta magħhom. Fjum il-missier it-tfal jaħsbu anki għal xi rigal li jkunu jafu li missierhom se jieħdu gost bih u jippruvaw anki jkunu oriġinali kull sena.